Il-Partit Laburista marka l-festa ta' Jum Repubblika b'ċerimonja quddiem il-Palazz tal-President fejn hemm il-lapida kommemorattiva tal-kisba tar-Repubblika. Dan għaliex il-Monument tar-Repubblika inqala minn postu hekk kif għaddejjin xogħlijiet fit-triq Diċembru 13 fil-Marsa. Qegħdin niċċelebraw Malta Repubblika, festa nazzjonali li taqadna flimkien bħala Maltin, sostna Joseph Muscat. B'referenza għad-diskors tal-President, il-mexxej Laburista żied jgħid li jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja biex imexxi gvern ġdid, ikun qiegħed jaħdem biex dak li ksibna ikompli jissaħħaħ. Fejn għaldaqstant ikun qed ilaqqa konvenzjoni kostituzzjonali li twassal għal ħolqien tat-tieni Repubblika. Konvenzjoni kostituzzjonali li permezz tagħha nkunu nistgħu nweldu t-tieni Repubblika fejn nkunu nistgħu niddiskutu bħala poplu, mhux politiċi biss imma l-poplu kollu kemm hu, nkunu nistgħu niddiskutu il-bidliet kostituzzjonali, bidliet l-istrutturi u r-riformi li hemm bżonn għal pajjiżna. Tibdiliet li permezz tagħhom pajjiżna jkun jista' jaffaċċja l-isfidi kollha li għandna qudiemna. Dan kemm fil-kuntest ta' sħubija ta' pajjiżna bħala membru sħiħ fl-Unjoni Ewropea, iżda wkoll f'kuntest globali. Gvern ġdid ikun qed jagħmel dan billi ma jkunux biss il-politiċi li jiddiskutu t-tibdil meħtieġ iżda l-proċess jinfetaħ għall-poplu kollu. Il-Konvenzjoni Kostituzzjonali ser tkun waħda mill-għajtiet prinċipali sabiex nirrivoluzzjonaw lil pajjiżna, temm jgħid Joseph Muscat. Wara l-mexxej Laburista flimkien ma' deputat mexxej Anġlu Farrugia u l-amministrazzjoni Laburista poġġew fjuri taħt il-lapida tar-Repubblika. Segwewhom id-diversi ferat tal-Partit Laburista flimkien ma' ta' deputati u kandidati tal-Partit Laburista.